Nsellem il-kulħadd, jiena Ruth Frendo, Xarlo Silvonici ħankunu qegħdin magħkom għal dawn it-3 kwarti li ġejjin u ħankunu qed nitkellmu dwar is-sensiela popolari interattiva li taħdem bir-realtà maħluqa li hija l-għoġol tad-deb. Qabel xejn importanti li ngħidilkom, nifakkarkom anzi, għaliex il-qari importanti. Qabel xejn il-qari ifakkarna u jallimna ħafna affarijiet, jallimna ikollna idejat interessanti, per eżempju jallimna nikdbu aħjar, jallimna l-Malti fil-fatti niltaqa' ma' ħafna tfal tamparkom iżgħar ikbar jgħiduli għandek xi ħiela lina li nixtiequ nkunu kittieba għada pitada meta nikbru ngħidulhom ħaġa waħda biss għandkom tagħmlu, għandkom taqraw u għandkom tkomplu taqraw. Għandna naqraw kemm bil-Malti kif ukoll bl-Ingliż, ir-raġuni hija li l-Ingliż hija l-lingwa universali, ovvjament nistgħu nikkomunikaw mal-barranin grazzi għall-lingwa tal-Ingliż, però mbagħad niftakru wkoll li l-Malti hija l-lingwa tagħna, għandna nkunu gburin li minkejja li aħna naqra ta' gżira fil-Mediterran għandna il-lingwa tagħna. Tiftakru li pajjiżi bħall-Amerika, bħall-Awstralja u tant pajjiżi oħra jużaw l-Ingliż. Bidlu naqra kliem għandhom aċċent, però finalment l-Amerikan huwa Ingliż. L-Awstraljan huwa Ingliż, ġifieri kontinenti sħaħ m'għandhomx lingwa u aħna minkejja li aħna tant ċkejknin għandna il-lingwa tagħna u għaldaqstant importanti li naqraw bil-Malti. Konna qed ngħidu li grazzi għall-qari ikollna ħafna dejat sbieħ, anka nitalmu lingwi, nitalmu espressjonijiet, immorru aħjar fl-eżami, però minn barra hekk kważi iktar importanti tajjeb li nieħdu pjaċir naqraw huwa divertiment mill-isbaħ. Fil-fatti xi ħaġa interessanti hija li skont anka riċerka li saret grazzi għall-qari nneħħu l-istress. Alright, minn barrek il-qari joħodna fil-passat, joħodna fil-futur, joħodna fil-preżent, idawwarna madwar id-dinja. Alright, joħodna barra mill-univers f'pajjiżi differenti. U dan kollu mingħajr ma nqumu minn fuq il-siġġul jew is-sofan li nkunu qegħdin fuqu. U dan nagħmluh biss grazzi għall-qari. Però ħankellimkom kif wetkom dwar is-sensiela popolari li żgur li smajtu biha l-għoġol tad-deb. Din hija l-ewwel sensiela ta' kotba bil-Malti li jaħdmu bir-realtà maħluqa. Għal dawk minnkom li ma jafux kif taħdem din it-teknoloġija ħanejdilkom u verament xi ħaġa sempliċi. Qabel xejn tidħlu fis-sit tiegħi www.ruthfrenda.com hemm is-sezzjoni ta' kotba u hemmhekk hemm l-istruzzjonijiet kif tistgħu tniżlu app b'xejn minn fuq Play Store u App Store u tgawdu minn din it-teknoloġija ġdida. Dawn huma l-uniċi kotba bil-Malti li għandek. Forsi wħud minnkom raw din is-sensiela wkoll jew fiċ-ċinema lokali kif ukoll fuq it-televiżjoni. Tajjeb? Mela, apparti minn hekk naqra aħbar tajba hija li dan il-film tagħna huwa l-unika film Malti li llum il-ġurnata ħajkun maqlub f'5 lingwi u ħajjidher ukoll mhux tal-li ġader f'pajjiżi bħall-Awstralja imma hu l-ewwel film Malti li se jidher fil-pajjiż kbir l-Indja. U għaldaqstant aħna ninsabu tassew kburin biha. U ħanibda billi nkellimkom dwar l-ewwel ktieb. Dan qabel xejn din is-sensiela hija triloġija. Triloġija tfisser sensiela tlet kotba. Inħobb nagħti l-eżempju ta' Harry Potter. Din is-sensiela differenti ħafna minn Harry Potter u hekk għandu jkun kotba m'għandhomx jikkupjaw lil xulxin. Però naraw kif f'kull ktieb, ħanaraw forsi anke t-tielet wieħed, f'kull ktieb dan huwa l-ewwel ktieb
il-misteru tal-oġol tad-deb, it-tieni ktieb huwa it-tfal tal-oġol tad-deb u t-tielet ktieb li naf li ħafna minnkom kien ilhom jistennew irċevejt ħafna messaġġi fuq Facebook, bl-email, waqfuni fit-triq, issa jinsab ukoll għall-bejgħ u dan jismu is-sagrifiċċju tal-oġol tad-deb. Mela, l-ewwel ktieb. L-ewwel ktieb ilaqana ma' żewġ titfal, ma' Pija u ma' Sandro li huma kuġini, però m'għandhom xejn x'jaqsmu ma' xulxin. U dawn il-kuġini ma jmorrux tajjeb flimkien, però qabel anzi ħammur naqra qabel. Fil-fatt, f'din l-istorja niltaqgħu ma' dawn it-tfal Maltin bħali u bħalek, all right? Li jmorru fuq mawra tal-iskola min jaf qabel il-COVID, qabel il-coronavirus kemm hawn minnkom li kienu jmorru wkoll ħarġiet tal-iskola. Naf li uħud minnkom kienu jmorru anka darba f'xahar tal-iskola kienu joħorġuhom biex jiżuru pajjiżi differenti f'Malta u f'Għawdex. U dawn it-tfal bħalkom hekk għamlu l-għallima tagħhom ħadithom fuq mawra. U lil dawn l-istudenti ħadithom f'labirint taħt l-art. Li verament jeżisti tajjeb li ngħidu. All right? Huwa shelter tat-tieni gwerra dinjija. Però id-differenza bejnkom u bejn daw it-tfal li intom irritornajtu lura d-dar għax fikom mhux qed tarawna u dawn it-tfal sparixxew. Anke l-għallima sparixxiet. U ħadd ma jaf sar minnhom fil-fatti din l-istorja vera ġrat. Ġrat fis-snin 40 hawn Malta fejn grupp ta' studenti tfal Maltin bħalkom marru fuq mawra tal-iskola mal-għallima tagħhom f'shelter f'labirint taħt l-art u sparixxew. Ħadd ma reġa' sema bihom. Issa li ġara hi li Pija u Sandro nfakkarkom li huma żewġ kuġini jsibu mappa għat-teżor. Jisimgħu wkoll dwar il-leġġenda tal-oġol tad-deb. Il-leġendi huma parti mill-kultura tagħna. Tajjeb li ngħidu li l-leġendi huma stejjer, all right, li jkunu x'aktarx ġraw fil-passat li ħadd ma jkun ċert jekk hux vera jew le ġraw u li parti minnhom tkun vera u parti minnhom ma tkunx. Il-leġenda tal-oġol tad-deb forsi jkollna ċans ukoll narawha bl-animazzjoni. Imma biex ngħidilkom li dawn iż-żewġ titfal sabu mappa u xtaqu jiskopru il-teżor tal-oġol tad-deb u spiċċaw fl-istess labirint fejn it-tfal ta' snin 40 ikunu sparixxew. Issa ħanibda billi inkellimkom dwar il-leġenda tal-oġol tad-deb. Mela, forsi nistgħu. Anzi, ħanagħmel hekk. Ħanibda billi nkellimkom naqralkom kapitlu qasir. Li l-kapitlu jismu Il-bidu tal-avventura. Bis-saħħa tad-dawl tat-torċa indunaw li kienu qegħdin f'passaġġ b'ħafna lampi antiki mdennlin mal-ħajt. Il-passaġġ kien iwassal għall-iktar taraġġ li ġabhom f'kantina enormi. Pija newlet it-torċa tagħha lil Sandro filwaqt li mill-but ħarġet torċa li għalkemm żgħira kienet titfa' dawl qawwi. Din libsitha fuq rasha. Kemm ġejt preparata ngħid għal labton ta' ammirazzjoni hekk kif bdew jesploraw madwarhom. Il-kantina kienet sew interessanti. Kienet mimlija trab u għaqbut u kienet imburġata b'diversi kurżitajiet. Frokna kien hemm fanali u lampi antiki b'forom differenti waqt li l-faċċata tagħhom kien hemm qatt ta' siġġijiet u biċċiet tal-injam. Kien hemm ukoll kenuri fuklari u ġarar tal-ġebel. Mal-ħajt minnhom kien hemm imnaqqax il-salib tal-kavallieri filwaqt li man-naħa l-oħra kien hemm mazz ta' xemat impoġġijin ġol-ħajt ftit minnhom sħaħ u oħrajn li kienu inħallu. Issa naraw
Għax hawnhekk tajjeb li ngħidilkom naqa' kif taħdem mela l-kapitlu li għaddi kemm qrajtilkom huwa dwar Pia u Sandro l-ewwel darba li bdew jiskopru dawn l-affarijiet, bdew jiskopru ħafna affarijiet, passaġġi sigreti, mapep antiki, ċwievet interessanti u tajjeb li ngħidu li f'kull ktieb naraw qatt ta' stampi. Kull fejn taraw l-istampa kull ma tkom tagħmlu huwa tiddownloadjaw l-app li kellimtkom dwarha ftit qabel, tiddownloadjawha fuq il-mobile jew it-tablet bħal manna hawnhekk u kull fejn taraw stampa jew anke fuq il-faċċata jew anke fejn hemm ir-ritratt tiegħi fl-aħħar net tippuntaw il-kamera tal-mobile jew tat-tablet lejn dik l-istampa partikolari u mbagħad araw ftit x'jiġri. Dawn mhux kollox, kien hemm ukoll imwejjed banketti u kolonni li fuqhom kien hemm oġġetti li tista' ssibhom biss jekk xi darba l-ħadd tmur sal-Monti tal-Birgu tfittex fl-antikitajiet u anki f'xi ftit imbarazz ieħor li jkun hemm mal-beħ. Il-kuġini kellhom xalata u bdew iqallbu fl-affarijiet li kien hemm madwarhom. Sandro prova jieħu stessu b'għamla tal-kamera li kienet tuża t-tirtuqa. Pia qadet tqalleb fil-ħwejjeġ u fid-drappijiet li kien hemm imxerdin f'bagalji u f'kaxex differenti. Bagalja minnhom laqtet lil Pia aktar mill-oħrajn. Forsi kien minħabba kif kienet impoġġija fuq waħda mill-imwejjed u mhux kif ġiġi. Forsi għaliex minkejja t-trab ta' fuqha kienet f'kundizzjoni pjuttost tajba. Insomma, it-tifla ħasset li kellha tiftaħha. Wara li għamlet ftit ħin tqalleb fil-bagalja, Pia sabet ħarġa tal-1947 tal-Gazzetta mill-Gżejjer tagħna. Mingħajr ma qadet taħsibha qrat l-artiklu li kien hemm fil-faċċata. U hawnhekk erġajna sibna stamp oħra għal daqstant li ħanagħmlu huwa ħanippuntaw il-kamera tat-tablet jew tal-mobile ħanaraw ftit jiġri. Hawn miktub li fis-snin 40 għallima u l-istudenti tagħha marru ħarġa tal-iskola f'xi passaġġi taħt l-art. Jidher li għal xi raġuni misterjuża dawn ospru l-koll. Kien hemm tfittxija sħiħa imma ħadd ma seta' jsibhom. Spjegat fil-qosor lil Sandro li der ferm imħasseb. U indanna Carmen Tonino kien wieħed minn dawk l-istudenti li sparixxew waqt il-ħarġa għalilha f'daqqa. Imma Tzijuino għalfejn qed jaħbi l-gazzetta hawnhekk. Pia ridet tkun taf. F'daqqa waħda, Sandro nota ktieb ferm antik qiegħed fuq kaxxa żgħira tal-injam. Waqt li kuġini huwa qatt qabad iqalleb fil-ktieb li kien jismu Leġġendi Maltin, Pia qabdet il-kaxxa f'idejha. Fil-kaxxa sabet karta mitwija u marbuta b'sigarella ħadra. Iżda x'in fetħitha it-tifla mill-ewwel indunat li kienet mappa tat-teżor antika, impinġija bl-idejn. Kien hemm impinġija linja ħadra li kienet twassal għax li turi fejn suppost jinsab it-teżor. Frokna minnhom kien hemm diżinn mill-iktar mill-isbaħ b'xi frażijiet miktubin fin-nofs tat-tpinġija. Din mappa tat-teżor. Għal Sandro skantat, mill-ewwel kont naf li Tzijuino qed jaħbi xi ħaġa, mela qed ifittex teżor. Qalet kuġintu hekk kif bdiet taqra x'kien hemm miktub. Dawwar, dawwar, dawwar. Tas-sufra il-muftieħ. Minn taħt il-maduma tal-kavallier tidħol għall-labirint il-lejl. Oħroġ liben tal-barri d-debi qabel idoqqu
nofs il-lejl. Imma kun naf li l-bieb ma jinfetaħx qabel ma l-minutieri ikunu fuq 12. Il-kuġini ħarsu eċitati lejn xulxin. Din bħal ħaġa moħġaġa. Alessandro imsaħħar Pija mill-ewwel qablet miegħu għalkemm fl-istess ħin kienet tidher imħasba. Min jaf x'inhu t-teżor u fejn jinsab. Kompli Towden, naf x'inhu t-teżor, ir-risposta qiegħda f'dan il-ktieb. Wieġeb kuġinuha kif qabad il-ktieb leġġendi Maltin u beda jqalbu. Pija għamlet ħilitha biex ma titlifx il-paċenzja u tistenna li ssib dak li kellu f'moħħu. Sa fl-aħħar, it-tifel sab dak li rid u nawli l-ktieb miftuħ fuq il-paġna preċiża. Hawnhi il-leġenda tal-Oġol tad-Deb, il-kliem liben tal-Barri d-Debi fl-għadek kif rajt, żgur qed jirreferi għall-Oġol tad-Deb fuq kollox. X'hemm iktar prezzjuż mid-deb, is-sok ta' jgħid u għat li ħeġġiġa taqra l-leġenda. Issa ħnaraw ftit il-leġenda tal-Oġol tad-Deb. Mela, xadna kemm rajna wara l-waqgħa ta' Ġerusalemm, numru ta' familji Lut ġew jgħixu hawn Malta. Magħhom ġabu l-Oġol tad-Deb, l-istess wieħed imsemmi fil-Bibja, jiġifieri fl-istorja ta' Mosè u l-10 kmandamenti. Wara snin jgħixu f'pajjiżna ħbew l-Oġol tad-Deb billi difnu t-teżor x'imkien fil-Gżejjer Maltin. Dan ġara għax dawn l-istess familji Lut ġew imġela jitilqu mill-Gżejjer tagħna. Għaddew ħafna snin. Jum fost l-oħrajn u fi żmien il-Kavallieri tal-Ordni ta' San Ġwan, bidwi kien qed iħaffer fl-għalqa tiegħu meta sab l-Oġol tad-Deb. Ir-raġel mill-ewwel induna bil-valur tat-teżor u għalhekk ħbih. Imma l-kelma ġriet u l-Gran Mastru de Vilhena sar jaf bis-sejba u offra l-bidwi ħafna flus għat-teżor. Iżda l-bidwi ma ċċettax. De Vilhena bagħtu l-ħabs bit-tama li jagħtih it-teżor sabiex jinħeles. Madankollu, ir-raġel xorta ma ridx jikxef fejn kien ħeba l-Oġol tad-Deb. Il-bidwi mit il-ħabs mingħajr ma qatt kixef is-sigriet tiegħu. B'hekk sal-lum ħadd ma jaf fejn hu moħbi t-teżor. Iż-żewġ kuġini kienu msaħrin bl-istorja. Mela taż-żor tal-mappa żgur li hu l-Oġol tad-Deb, sostna Sandro, u jien biħsieb ninsibu, qalet Pija b'ċertu determinazzjoni. U b'hekk f'dan il-ktieb niskopru ħafna avventuri u nitalmu wkoll l-ikbar teżor forsi tiftakru minn dak li għadni kemm rajt Sandro għallila fuq kollox jaf nafu l-aktar ħaġa prezzjuża huwa d-Deb u fil-fatt f'dan il-ktieb niskopru li le, mhux id-Deb l-ikbar teżor. U biex tkunu tafu x'in l-ikbar teżor mela aqraw il-ktieb. U mbagħad it-tieni ktieb tagħna huwa it-tfal tal-Oġol tad-Deb. U hawnhekk ara qed niltaqgħu ma' tliet tfal, qed niltaqgħu nerġgħu ma' Pija, qed niltaqgħu ma' Ġejdin il-ġenju tifel li jaħseb li hu ġenju qed niltaqgħu ma' tifla simpatika ħafna li jisimha Margherita. Fil-fatt li jkun ġara jkun hekk.
jkun hemm xi tfal li jkunu qed jisparixxu hawn Malta. Fil-fatt forsi naraw l-ewwel wieħed fejn ikun hemm il-poster tat-tifel li jintilef. U allura minn barra hekk Pija tħoss, kull fejn tkun tħoss li hemm xi ħadd warajha. Tafu għaġġratilkom li kontu x'imkien u ħassejtu xi ħadd qed iħares lejkom, idduru taqbduh, issa Pija l-istess ħaġa. Din tinduna li hemm xi ħadd isus warajha. Jiġifieri, jekk it-tfal hawn Malta qed jisparixxu, mela hemm ċans li Pija wkoll tinsab fil-periklu. Ħanaraw naqra wieħed mill-ewwel tfal li sparixxew hawn Malta. Mela, hawnhekk rajna li tfal sparixxew. Fil-fatt Sandro ma rjiex ma' missieru għaliex il-ġenituri tiegħu jkunu separati u Pija tispiċċa titwikka letteralment titwikka b'dan l-imbierek ta' Jaden il-ġenju. U Jaden il-ġenju jkun moħħu fl-avventuri. U qed ngħidilkom li dan jippretendija li jaf kollox. U għal daqstant Pija xi kultant tirrabja u ftit taqbżilha ftit kif jgħidu, però mbagħad biex tkompli tax-xaqa Pija Jaden il-ġenju li jkun moħħu biex jerġa' jibda avventura ġdida u Margherita jsibu bagalja. Jsibu bagalja li tkun antika ħafna u f'din il-bagalja jsib ukoll djarju, id-djarju tan-Nanna Carmen, in-nanna ta' Pija. U din ikollha ħafna misteri. Minn barrek it-tfal jgħaddu minn diffikultajiet u sfidi kbar. Tajjeb it-tfal fl-ewwel ktieb fil-misteru tal-oġol tad-deb kellhom ħafna perikli u ħafna problemi u f'dan il-ktieb jkollhom ħafna iktar problemi u iktar diffikultajiet. Jiena nispera li ħajkolli ċans naqralkom storja oħra, ħanaqralkom biċċa mill-istorja, naqra tali ma ħanaqralkom. Ħanibda mela. Fil-katakombi tas-Salina, mela, dawn it-tfal ikunu spiċċaw fil-katakombi tas-Salina kif ħanaraw u jkunu qed ifittxu li isibu it-tieni teżor. L-ewwel teżor niskopru fl-ewwel ktieb kien l-oġol tad-deb, però hawnhekk ħanaraw kif hemm teżor ieħor. Wara li għadu attenti li ma jagħmlux ħsara hekk kif għaddew minn xieli privati, it-tfal waslu quddiem il-grotot. Maħlew xejn u mill-ewwel bdew jesplorawhom. Jaden u Margherita daħlu far. It-tifel prova joħroġ il-karta li kien seraq mingħand Pija hekk kif Margherita bħal donna għadet għas-salih. Sadattant, Pija kienet għamlet progress kbir. Ġalħajt sabet ġebla stramba mnaqxa b'xi simboli differenti. X'inti tagħmel? Margherita staqsiet lil Jaden hekk kif indunat li kien qed iżomm xi ħaġa f'idu. Xejn, irrispondija. F'daqqa waħda, it-tfal raw lil Pija fil-bokka tal-ar fejn kienu. Margherita, Jaden sibthom? Ejja ħdejja, għajtet Pija b'ton ferm eċitat. Ma nixxi ngħidu sħaba mill-ewwel telqu jiġru għal warajha. Pija kienet sabet injama antika mnaqxa imsamra fuq blata. Din l-injama kienet mimlija b'numri bittri tal-alfabetu b'sinjali differenti. Indunaw li kien hemm sinjali li kienu qed jimmarkaw fejn għandha titpoġġa l-mappa tal-ġilda fuq l-injama. Hekk kif it-tfal poġġew il-mappa fuq l-injama, innutaw li din kienet eżattament tal-qism tal-imot li t-toqob kienu qed jiżvelaw ftit minn numri litri u s-simboli li kien hemm. Ara, dan messaġġ sigriet li qed jiġi mikxuf minn ġo t-toqob tal-mappa tagħna. Skantat Pija. Mhux biex niftaħar, imma kont naf li t-toqob kienu magħmulin apposta qabeż Jaden.
intħallik minn kemm inti bravu, ħanaraw xejn il-messaġġ, irrispondit Pija. Bliet robotika li kienet qisha waħla midu propja, Jaden beda jipponta lejn partijiet differenti. Dan il-numru 2, din dawn fuq qisha statwa, u din ara li tram qal. Peress li Jaden kien iżattat quddiem, Pija u Margherita bil-kemm setgħu jaraw, għalhekk Pija qaltlu biex jersaq. Kontra qalbu t-tifel għamel kif talbitu. Din qisha statwa tal-qaddisin li tilleminija mollija bi ħwejjeġ twal qisha libsa u ara fuq rasa qisha raġġiera. Qed tfakkarni f'xi ħaġa, qisha l-istatwa ta' San Pawl li għandna fin-niċċa ta' fuq id-dar ta' fuq il-bib tad-dar tagħna, staġbet Pija. U kif diġà għadt din l-ittra reġa' qabeż Jaden. Imbagħad dawn huma l-ittri U, S, T, A, usta. Imma usta, xi tfisser? Staqsit Pija hekk kif it-tliet tfal ħarsu lejn xulxin. Jekk inżidu l-kelma M ma' usta tiġi musta. Issuġġeriet Margherita, il-mosta. Fl-antik hekk kienu jsejħula l-mosta musta. Għal Jaden, imma xi ġifieri? Statwa fil-mosta ridet tkun taf Pija? L-istatwi l-aktar popolari fil-Mosta huma dawk li hemm kemm fil-Knisja Parrokjali tal-Mosta kif ukoll mal-faċċata tal-Knisja, l-aktar tal-Madonna u ta' xi qaddisin oħra. Imma ma niftakarx li hemm xi ħadd b'dik il-pożizzjoni biedu mollija, spjega t-tifel, u ħanaraw naqraw hekk kif qed tarawhom mappa aw stampa oħra għal daqstant ħanippuntaw it-tablet lejn din l-istampa waraw x'jiġri. N, O, F, S, I, N, H, R. Nofsinhar. U għaw dawn it-tliet simboli. Tajt xi jfissru? Mela, u mbagħad fi ħafna misteri. Il-ħin kontra tagħna dejjem għadu għal daqstant issa ħankellimkom dwar it-tielet u l-aħħar ktieb mill-triloġija. Fil-fatt jinsab għal-beħ fil-ħwienet tal-Kotba Ewlenin, naf li ħafna minnkom staqsawni għal dan l-ktieb u dan jismu is-sagrifiċċju tal-Oġol tad-Deb. Hawnhekk naraw kif it-tfal ħajjithom tkun f'periklu kbir. B'kollox ikun hemm tliet teżori. Ħaniskopru x'inhu t-tielet teżor u għaliex dan it-teżor importanti. Fil-fatt tal-darb'oħra nerġgħu niltaqgħu ma' Pija, nerġgħu niltaqgħu ma' Jaden il-ġenju, niltaqgħu wkoll ma' Margherita. Tiftakru dak it-tifel li rajnih mitluf fit-tieni ktieb, it-tfal tal-Oġol tad-Deb ħaniltaqgħu miegħu, ħaniltaqgħu wkoll ma' tifla oħra li wkoll kienet ġiet mitlufa. Semmejtilkom aktar kmieni lil Nanna Carmen meta kienet żgħira. Din hija Nanna Carmen u dan huwa il-ħabib tagħha, il-ħabib Pawlu. Issa, tajjeb li ngħidilkom ħanara naqra x'paġna hi 130, ħanaqralkom biċċa żgħira minn paġna 130. Mela, ħanejdilkom naqra x'ikun ġara. Pija, Jaden il-ġenju daw iż-żewġ tfal ikunu marru f'post mista' ngħidilkom fejn forsi toħroġ fl-istorja biex ifittxu għal-ħiel. Mela, dan il-kapitlu jismu Skeletri u Sigriti. It-tfal għalqu il-bib warajhom. Sabu rwieħhom ġoar żgħir fid-dlam ċappa. Bil-mobiles tagħhom xellu d-dawl biex jaraw fejn kienu mexxin. F'nofs l-ar kien hemm salib magħmul bl-injam. Dan żgur qabar, feraħ Jaden. Pija ma damitx taħsibax mill-ewwel intefa' tal-kubtejja tħaffer. Żekk intefa' ma' ġenba jgħinha. Isa Pija u Żekk, tridu taġlu iktar biex tħaffru, Jaden ħeġġiġhom. Missek tiġi tgħinha. Ħatfitu Pija, ma tarax li nħammeċ idi. Jaden irrispondija. Sara kienet sejra tgħinhom imma Jaden waqqafha milli tagħmel dan. Lanqas lilha ma rieda titħammeċ. Pija u Żekk komplew iħaffru.
Peress li l-ħamrija kienet ilha snin ma tintmess, kienet ferm ibsa. Għalhekk użaw kemm idejhom kif ukoll biċċiet tal-ġebel. Ma daqgħu il-ħin, it-tfal lempħu xi affarijiet strambi ħirġin mill-ħamrija. Kienu għada. L-erba' tiħbieb waqfu jiċċassaw lejn is-sejba tagħhom. Dan żgur il-bidwi, Pija qalet waqt li bdiet tħaffer madwar l-iskeletru. Dak x'inhu sar appuntat lejn xi ħaġa ħirġa mill-ħamrija. Pija u Zek ma damux mandunaw li kien ċinturin antik u imqatta. M'għandix dubju li kien tal-bidwi, għalilhom Jaden. Zek der ħosbien. Kont qed naħseb dwar il-ħaġa moħġaġa li l-bidwi kiteb minn qabri semmexxik. Nispera li m'hawnx fantażmi stqar mal-oħrajn. M'għandekx għax toqgħod tinkwieta għax il-babaw ma jeżistix. Jaden insista. Ninsab ċerta li għandek żball u li l-ħirsa jeżistu, Pija meritu, waqt li ftakret fil-fantażmi tal-għalliema u l-ħbieb oħrajn li kienu għenu lila aktar ftit snin qabel. Nerġa' ngħid li l-babaw ma jeżistix, Jaden kompla jinsisti. Pija u Zek ħarsu lejn xulxin u tbissmu. Peress li kienu jafu li Jaden qatt ma kien se jaċċetta li seta' jkollu żball, komplew ħafruhom hekk għandna stampa oħra tal-iskanetru għal dastan tal-darb'oħra ħanerġgħu nippuntaw lejn din l-istampa bit-tablet tagħna. Dak skeletru. Dak skur il-bidwi li jiġi minnek. Sara, toċ tibsa. Jek trid noqgħod inżommlok idejk. Le grazzi, m'hemmx għalfejn. Fil-fatt dik kienet silta oħra mit-tielet u l-aħħar ktieb is-sagrifiċċju tal-oġol tad-deb. Ma tantx baqalna ħin allura li xtaqt nagħmel forsi anke tnowwilli l-ewwel ktieb jekk jogħġbok naqralkom biss xemm fuq wara biex intom tkunu tafu. Dan huwa il-misteru tal-oġol tad-deb huwa l-ewwel wieħed. Għalkemm iż-żewġ kotba l-oħra tistgħu taqrawhom jekk ma tkunux qrajtu l-ewwel ktieb, però nissuġġerilkom li taqraw. Dan kif għadtilkom bħal Harry Potter ma tieħdux pjaċir, daqstant anzi aktar tieħdu pjaċir jekk tkunu tafu il-karattri kollha u tkunu tafu l-perikli li jkunu għaddejjin minnhom. Ħafakkarkom x'inhi l-istorja ta' il-misteru tal-oġol tad-deb. L-istorja tibda f'Malta fis-snin 40. Grupp ta' tfal u l-għalliema tagħhom jisparixxu f'labirint taħt l-art waqt ħarġa tal-iskola. Fil-preżent, 20 ta' snin wara dik il-ġrajja niltaqgħu ma' Pija orfni li tħossha mwarba minn kulħadd. Flimkien ma' kuġinu Sandro, tifel inċert ħafna minnu nnifsu, issir taf bil-leġġenda lokali dwar l-oġol tad-deb li hu msemmi fil-Bibja. Skont il-leġġenda, dan it-teżor jinsab moħbi x'imkien fil-Gżejjer Maltin. It-tfal jiskopru passaġġ sigriet li joħodhom mid-dar ta' nannithom sal-labirint misterjuż taħt l-art fejn isibu wkoll mappa tat-teżor. Sadattant, Ino, it-tiju tagħhom, ikun qed jagħmel minn kollox biex iwaqqafhom. Tul l-avventura tagħhom, Pija u Sandro mhux biss jiffaċċjaw diversi perikli u forsi anki fantażmi, imma jiskopru wkoll sigriet antik tal-familja li jista' jbiddel ħajjet kulħadd. Dak kien l-ewwel ktieb. Tieni ktieb jismu It-tfal tal-oġol tad-deb. U ħanaqralkom x'hawn miktub fuq wara. Xi tfal qed jisparixxu. Jista' jkun li Pija tinsab fil-periklu? Sandro, il-kuġin ta' Pija, imur jgħix ma' missieru għal xi żmien. Pija tispiċċa titwikka b'Jaden, tifel arroganti li ommu tkun ħabiba ta' tzieta. B'xorti tajba, tagħmel ukoll ħbieb ma' Margherita, tifla simpatika. Pija, Jaden u Margherita jisibu bagalja antika bid-djarju tan-Nanna Carmen u b'dokument stramp. Jaden jemmen li dan id-dokument jista' jwassalhom għal teżor hekk kif il-ħiliet juruhom li jridu jmorru jfittxu ġo katakombi.
Sadattant wara li t-tija Rakel tkun reġa' daħlet għall-loġol tad-deb xi ħadd jidħol f'dara u jisirqu. Imma x'inhuma l-iskopijiet vera tal-ħallil? It-tfal jgħaddu minn avventuri u diffikultajiet kbar li forsi wkoll għandhom x'jaqsmu mas-sopranatural kif jiskopru sigriti li qatt ħadd ma jkun ħolomhom u li jista' jipperikolaw il-ħajja ta' tfal oħrajn. It-tielet u l-aħħar ktieb is-sagrifiċċju tal-oġol tad-deb. Pija u l-familja tagħha jirċievu ittra li fiha jiskopru li jkunu tilfu d-dar tan-Nanna Carmen. Minn barra hekk, Pija ma jkollix għażla oħra ħlief dik li ssib it-tielet teżor. Għaliex? Fuq kollox, x'inhu dan it-tielet teżor? Jiġri wkoll li t-tifla u Jaden il-ġenju jitolbu l-għajnuna lil Zek u Sera. Imma lix jagħmlu dan? F'dan l-aħħar ktieb mit-triloġija l-isfidi li t-tfal jaffrontaw ikunu ħafna aktar perikolużi minn qatt qabel. Ħajjet il-familjari tagħhom saħansitra jkunu jinsabu fil-periklu biex ma nsemmux li Margherita u Aron ikunu jridu jivvendikaw ruhom minn Pija u sħaba. Imbagħad l-avvenimenti li jkunu seħħu fil-passat imbiegħed iwasslu għal konsegwenzi li ħadd ma jkun qatt stenna. Ħanfakkarkom li l-app tar-realtà maħluqa, jiġifieri l-app li tistgħu tniżlu b'xejn kull ma ntkom tagħmlu huwa tidħlu fis-sit www.rootfriendo.com hemm sezzjoni li hija kodba u hemmhekk hemm l-istruzzjonijiet kif tniżlu l-app b'xejn għal fuq it-tablet jew fuq il-mobile tagħkom. Tistgħu tniżluha minn Play Store jew App Store minn barrek jekk b'xi mod ikun hemm xi diffikultà ibatuli fuq Facebook u wetkom li nirrispondikom u xi ħadd mit-tim tagħna jċemplilkom u jgħinkom mod tekniku. Minn barrek kull stampa li ssibu fil-kodba inkluż il-faċċata, l-istampi kollha li ssibu fil-ktieb kif ukoll messaġġ tiegħi fejn ngħaddilkom messaġġ misterjuż. Kull ma għandkom tagħmlu huwa li tippuntaw il-kameras tal-mobiles jew tat-tablets tagħkom fuq forsi nistgħu nagħmluha. Naraw l-ewwel wieħed għandna ftit sekondi biex nurukom pereżempju l-faċċata kif taħdem. U bekk inkunu qed mhux biss nużaw l-immaġinazzjoni tagħna nkunu qed naqraw imma fl-istess ħin nistgħu naqraw partijiet mill-kodba u naraw il-filmati. Dawn huma l-uniċi kodba Maltin u Malta li jaħdmu bir-realtà maħluqa. Fil-fatt din it-teknoloġija xi ħaġa li anke fl-Ewropa u anke fid-dinja hija, speċjalment fejn jidħlu kodba, hija pjuttost xi ħaġa innovattiva ħafna. Jiena nispiċċa billi nawguralkom ħafna affarijiet sbieħ, nawguralkom il-qari tajjeb u nfakkarkom li aħna u l-kodba tagħna qed nistennewkom biex taqrawhom u biex bekk tidħlu fl-avventura tagħna. L-avventura maġika, l-avventura kbira u straordinarja tal-oġol tad-deb. Grazzi u saħħiet il-qari tajjeb.